Jannar huwa żmien li s-soltu jkun qed jara l-laqgħa ġenerali annwali tal-Partit Laburista. Iżda wara bidliet fl-organizzazzjoni tal-partit, dan ix-xahar se jkunu qed isiru laqgħat ġenerali tal-lokalitajiet. Laqgħat ġenerali li jservu ta' tħejjija għall-istess laqgħa ġenerali li tkun mistennija ħafna mid-delegati u l-attivisti tal-Partit Laburista. Il-President tal-Partit Laburista, Daniel Mikallef, spjega kif f'dawn il-laqgħat il-kumitati lokali kollhom opportunità biex jispjegaw il-ħidma tagħhom lill-membri. Il-laqgħa ġenerali għal kull kumitat huwa il-forum ħanejdulu hekk fejn il-membri tal-lokal tajjeb il-kumitat lokali ta' kull lokalità f'Malta għawdex jersaq quddiem il-membri tal-lokal u jippreżenta rapport ta' ħidma, rapport finanzjarju, kif ukoll ikun hemm diskussjoni dwar l-andament politiku. U kif ukoll jinħatru wkoll membri ġodda fil-kumitati lokali, ġifri huwa proċess ukoll ta' tiġdid tal-istrutturi tal-partit. Daniel Mikallef tkellem dwar l-importanza ta' dawn il-laqat għal-Partit Laburista. Tenna kif dawn mhumiex xi ħaġa ta' bilfors, iżda il-Partit Laburista jħares lejhom bħala mezz ta' tiġdid. Huwa importanti fuq diversi livelli. L-ewwel nett huma mezz sabiex isir iktar kuntatt kemm mal-attivisti tal-partit li wieħed jista' jgħid li jkollna laqgħat anke regolari fuq diversi temi, imma anke mal-membri fil-lokalitajiet. U proprju naħseb li l-qofol ta' dawn il-laqgħat huwa dawk kif ukoll li jkun hemm tiġdid f'lokalitajiet fejn ikollok membri ġodda li jidħlu jkunu attivi. Membri li mbagħad jipparteċipaw fil-konferenza ġenerali li din is-sena mistennija terġa' tkun waħda importanti. Fl-aħħar konferenza li kellna iffukajna ftit ukoll imma fuq ċertu affarijiet interni li ridna nagħmlu bħala partit flimkien mad-delegati, din is-sena ser nerġgħu ovvjament il-konferenza niftħuha għal partiċipazzjoni pubblika wiesa kemm jista' jkun, anke forsi b'mezzi innovattivi li nkunu qed inħabbru minn hawn ftit tal-ġimgħa oħra. Il-ħadd fl-10 filgħodu, il-Prim Ministru Joseph Muscat se jkun qed jindirizza l-laqgħa ġenerali annwali tal-Gżira.